Dejjem, għalhekk forsi minn kemm tissaħħart, bħalma xettu mill-qabar imħajjem, u l-kull l-ewwel l-ħbib xandart. Min ċkunitu ħelisni midnewwa, sew tarodi, sew meta tlifni. Ġewwa tempju. Għax tiġrajja, bid-dmuħ taħsel il-dejn minn fudin. Tibnek Ġesu, mitluq mingħajr ħajja. Dmuħ inaddaf kull nuqqas tal-bnedmin. السنة ما تجلس حيكون نطلع بنفسك. لا.
mit-tempju t-terraqlija biex minn Ġerusalem jekk qalbna s-sid mitfija lil dawn it-twassalem. Ħalli tibqa' tnemmen mid-dija wkoll f'da żmien biex turi lil kull bniedem sid dan id-dawl minn kien. Dawl xkejken u biżżejjed bħal tal-offerti ħdejk għaliex il-ħaruf ġwejjed kien ibnek ġewwa jdejk. Setqilna ruħ fis-safa kif wara l-40 jum. Il-profeta Xnun rajt jerfa' lill-ibnek u meqjum. Bil-profetessa Anna tħabbrilna fl-istess ħin u tfarraġ lir-ruħ tagħna bil-fidwa tal-bnedmin. Ħatkun din l-akbar talba f'ħajjitna bħal ta' Xnun biex ruħ qatt ma tittalba taħt ħarstek aħjar tkun. Li ruħtana daw lilna Marija, hekk kif qalbek inafset minn xmur, iħabbarlek għal kemm kont blaħtija, kemm dolurek bħal sejf kellu jkun. Nilqawkom għat-tielet edizzjoni ta' Via Matris, it-triq tal-om bis-seba' doluri ta' Marija. Proċessjoni bis-sem ta' tfal li se jkunu qegħdin jirrappreżentaw diversi personaġġi bibliċi. Akkumpanjati mis-Soċjetà Filarmonika Pinto Banda San Sebastian, is-Soċjetà Filarmonika King's Zone, il-proża ta' Mario Cardona u l-poeżija ta' John Saliba se nimxu flimkien din it-triq tal-om.
il-profezija ta' Xmur. Min jaf Marija kemm kienet ferħana bit-tarbija Ġesu, it-tarbija li għamlet għawha. It-tarbija li sa mitħabbira tal-Anġlu Gabriel kienet taf li se tkun destinata għal ħwejjeġ kbar. Marija u Giuseppi iterqu minn Betlehem sa Ġerusalem sabiex fit-tempju jippreżentaw lil Ġesu kif kienet titlob il-liġi. Fit-tempju isibu li xwejja Xmur li jekk kif jara l-Ġesu f'dirajn Marija jimtela bil-ferħ għax jara li dak li kien imwiet mill-profeti twilet u qiegħed hawn qudiemu. Tarbija ċkejkna f'dirajn Marija. Xmur għalhekk irwad ħajr lill-Alla tal-li fix-xuħitu ikollu grazzja li jara l-kobor tas-Salvatur. Marija u Giuseppi jitħawdu xi jisimgħu li Xmur jgħid li Ġesu huwa dawl u salvazzjoni. Xi jfisser dal-kliem ta' Xmur għall-ġenituri ta' tarbija ta' ftit ġimgħat? Marija u Giuseppi jitniktu meta Xmur idulfu Marija u jgħidilha: Inti wkoll sejf jinfidlek qalbek. Għaliex għandu jinfidla qalba s-sejf? X'se jiġri minnek?
it-tieni dulur ta' Marija. Il-ħarba lejn l-Eġittu. Bħalma ġara meta ltaqgħu ma' Xmur, il-laqgħa mal-Maġi kienet waħda li ferħithom u ħawdithom fl-istess ħin. Marija u Giuseppi kienu msaħra bil-wasla ta' dawn in-nies misterjużi mill-Vant. Forsi kienu ġew mill-Iraq, mill-Persja, mill-Eġittu, min jaf milli martijiet imbeda ġew. U vjaġġaw dik id-drien kollha biex iroddu ħajr lill-Alla tal-li bagħat il-Messija biex jibdel il-popli kollha. Ir-rigali tad-deb, inċens u mirra kienu rigali prezzjużi li s-soltu jingħataw l-islatem. Imma din it-tarbija ċkejkna fid-dar ta' Marija u Giuseppi qed tiġbed lejha t-tifħir, it-talb, ir-rigali. O Marija, kieku taf kemm xtaqt li kont hemmhekk. O Marija, f'dak il-lejl biex narak terfa' lil-feddej. Kemm xtaqt li ġejt mal-Maġi, kewwa li twassalni ħdejk mill-Vant. U bħalhom nagħti ħdini, qalbi u flok teżori xi ftit rant. Għax jiena wkoll domt mixja, f'kesħa u xita nterra ġejt mill-bot. Nitolbok biex iżżommni fidek meta ssibni qed nirtot. Giuseppi kolli jaqbad il-Marija u Ġessu u jaħrab lejn l-Eġittu. Lilin minn deżert tas-Sahara biex isalva lil-ibnu mill-mewt. Għat-tieni darba jkollhom jitluqu minn darhom. U din id-darba jkollhom jaqsmu d-deżert kiefer, niexef u jaħraq biex imorru f'art fejn ma jafhom ħadd. Inilmħu l-afsa ta' qalbek il-nikta, iżomma qalbek iċkejken mulej. Minn Giuseppi biex jidħom il-ħarsa biex jinħeles mill-mewt u l-feddej. Fdajtu l-kelma ta' Anġlu fil-Roma bla ma staqsu l-Eġittu sejrin. Fejn fil-modi li nies kasbrilna minn missielna ma sema misin. Kellhom fuqhom il-ħarsa tal-martri jaħslu b'demmhom it-toroq l-udin. Dawk li mxejt mal-familja wkoll inti. Bid-demm tibnek Ġesu maħsulin. Għaliex intom dejjem smajtu, kull ma għamar il-ħalliq, min idejn Erodi nħilistu, kbir kemm kien il-għawġ fit-triq. Mhux li konna wkoll Marija, bla ma nsaqsu kif nobduh, sabiex bikom bħal familja il-ħelsin tas-sew niksbuh.
it-tielet dulur ta' Marija, it-telfa ta' Ġesu fit-Tempju. O Marija, kieku taf, kemm xtaqt li kont miegħek. O Marija, f'dawk il-jiem biex ngħinek tfittex il-Ġesu. Met inti u Giuseppi sibtu li kien magħkom u ma kienx, u mbik marġajtu lura tiġru biex tfittxuh f'Ġerusalem. Met inti u Giuseppi tumtu 3 ijiem biex issibuh, saman maħtuh fit-Tempju, jisma' u jistaqsi lill-orrif. O Marija, kieku taf, kemm xtaqt li kont hemm miegħek. O Marija, f'dawk il-jiem biex ngħinek tfittex il-Ġesu. Jekk għadċi darba ssibni wara li nintilef jien ukoll, nitolbu biex tannaqni miegħek bħal Ġesu u lilna l-koll. Int li libnek fit-tfulija sibtu wara li tliftuh. Ma Giuseppi u Marija lilna wkoll ejna nsibuh. Għal xejn smajna leħnu nnifsu minn xkunitu jgħid mill-qalb li biss ġewwa dar missieru insibu lena f'dar it-talb. Ġesu, erġa' tenni kliemek sakemm fl-aħħar nisimgħu. Għax għal kull min jiġi jfittxek, bibek dejjem u miftuħ.
ta' Marija. Marija tiltaqa' ma' Ġesu fi triqtu lejn il-Kalvarju. Wara ħajja qasira li fiha rat il-ħina jgħallem il-poplu, li fejja il-morda, li qajjem il-Lazzru mill-mewt, li bienek it-tfal iż-żgħar. Issa kellha tara ħemm, mimli dem, b'kuruna tax-xewk f'rasu, salib tqil tal-injam fuq spaltu, imkasbar, muġuħ, miċħud saħansitra minn sħabu. Dan l-iben waħdini kien taħħa tant ferħiet. Ratu jikber fil-ġmien u l-erf. Ratu jagħmel il-ġid ma' kulħadd. Issa f'daqqa waħda donnu kollox jintemm ħesren. Ħadd ma jrid jagħti iktar bih. U hi, flimkien ma' ftit nisa ħbieb tagħha, tagħmel il-qalbu tmur tiltaqa' miegħu waqt li qed iġġor is-salib lejn l-għolja tal-Kalvarju. Dak il-ħin jinserta dejjem il-qrib xmur iċ-ċirinew u xi soldati ġelu ħieħu s-salib ta' Ġesu fuq spaltu u jwassalulu hu sal-Kalvarju. Għax Ġesu bil-kemm jiflaħ jimxi aktar. Xmur ma jkollux għażla oħra. Ikun għadu kemm ġej mill-għalqa, għajjien wara jum xogħol. Imma qudiem is-soldati Rumani ma staqsix u ma tmerix. L-ġeluħ jieħu s-salib ikollu jieħdu. Marija u l-ħbieb tagħha min-naħa l-oħra ġew jiltaqgħu ma' Ġesu min jedhom. Ma ġelhom ħadd. Mhumiex se jħallu Ġesu waħdu fil-waqt l-aktar jibes għalih. Fejn kulħadd xaħdu u telbu. Marija tintebaħ li dan huwa l-qofol ta' tbatijiet tagħha. Liben li l-anġlu kien ħabrilha. Dan il-Messija mħabbar mill-profeti. Dan bina li xnur kien feraħ tant bih meta raħ fit-tempju. Dan it-tifel li l-maġi kienu ġew mill-vant biex iqimuh. Issa safa waħdu, mimli dem, fi triqtu biex jissallab u jmut. L-għawda bilek u jdejn minn ħadima għax frott tagħha lill-ibnek ma tnejt. Mill-maxtura tislitlek xi dema fejder l-ewwel uġieħ li ħassejt. Għawda ħarxa sartitu minn ħarstek, waqt li l-maħtub salibu għaddej. Blibsa bajda, frott ħidma minn idek, tibdel lewna bid-dem tal-fettej. Xtaqt li l-wiċċu naddafla bid-dmija, imma tersaq ftit qrib ma tħallejx. Dak li għamlu jdejn tfajla rodija, ġesta ħniena li fħajtek ma nsejx. Bkejtu. Bl-għawda da jiflu l-saħtu, minn artama li jisib xieħanin, sa' kem xmun ċirinewa f'raspaltu, jaqsam miegħu il-pis għal-ftit. L-istess għawda u koll minna bennina, għak kif jenni tal-bija l-ħalib. Ta' kull meta jinħofru f-ħalibba, frott dik l-għawda minn suġa f-salib. Meta l-farġu l-lajna f-ħtieġa, għajna u koll. Nista' naslu ħdejk.
jimxi wara bina sa fejn se jsalbuh. Hemmhekk fil-għoli fejn kulħadd jista' jarah u xi wħud jitqiegħu bih ukoll. U hi tibki b'niket li ma jitfissirx. Għax qed tara li l-liben waħdieni tagħha imut bil-mod. Kella tant ħolm għal dan bina li għadha mit-toroq ta' Iżrael jgħallem u jagħmel il-ġid ma' kulħadd. Ħolmot li jsir rabbi, mgħallem tas-sinagoga. U hu rija li kellu l-ħila u l-qawwa jagħmel ħafna iktar minn hekk. Għax is-sinagoga ta' Nazaret ma kienx kbira biżżejjed biex tesal lil dawk kollha li bdew jimxu warajh biex jisimgħuh. Il-pritki tiegħu għalhekk kien beda jagħmelhom fil-beraħ għax bdew jimxu warajh bl-eluf. Jiġu minn kull imkien biex jisimgħuh jitkellem u jgħallem. Kienet ratu jagħti id-dawl lill-lama ta' Ġerika. Kienet ratu minn iżdulu raġel mis-saqaf quddiemu fuq sod biex ma kienx jista' jimxi. U hu qajmu fuq saqaj u ġelu jaqbad sottu, jitlaq bija lejn daru u jrum ħajr il-lalla tal-fejqan. U issa dal-aħħar ratu jmur jiġri lejn id-dar ta' sieħbu Lażru f'Betanja għax kien sema li miet. U meta ratu jibki lil ħabibu u f'nofs il-fiq jiġri lejn il-qabar fejn kienu difnuh. Il-xiel erba' rġiel ineħħu l-blata minn quddiem il-qabar u jsejjaħlu lura lejn il-ħajja. U hekk, kulħadd kien ra li ma kienx der bniedem ikbar minn Ġesu f'Iżrael kollu. Għax tassew, dan ma kienx biss bniedem, kien liben Talja, bil-qawwa li jgħallem il-kelma tal-missier lill-poplu, li jagħti d-dawl lill-lomja u jreġġa' lura lejn il-ħajja lil min ikun miet. U issa, wara tant imħabba, wara tant glorja, bina Ġesu jinsab hawn f'xifer il-Mewt. Jieħu l-aħħar nofsijiet ta' ħajtu. U f'nofs din it-tbatija kollha, wieħed mill-ħbieb il-kbar ta' Ġesu, Ġwan, jieħodha d-dar għandu u jieħu ħsiebha daqs li kieku kienet ommu stess. U Marija dduq it-tbatija għat-telfa tal-iben. U duq ukoll l-imħabba tal-iben ġdid tagħha, Ġwanni. Qatt ma bżajna li sar iċanfarna, meta tlabna biex jieħu f'idejh lil xi saram bħal festa ġokana fejn nara jis imlijhom bil-fer. Jien ma ġembu għażiltnu għaddejjem, għalhekk forsi minn kelmtu s-saħħart bħalma xentu mill-qabar imqajjem u l-kull l-ewwel l-ħbieb x'għandart. Min ċkunitu ħelisni midnewwa, sew terodi, sew meta tlifni. Ġewwa t-tempju ifakkarni bil-ħlewwa, minn missieri mibgħut biex nobdih. Stenna forsi li nifdu lil-folla matul triqtu b'salib kundannat. X'in biss bidwu triqtu l-spalla b'mara tersaq biex wiċċu xuttat. Bħalma lilu ħaddant fit-tfulija, taħt salibu Giovanni għajt ħdejk sabiex miegħu induq mit-tbatija għax biex tifhem trid tħossa bidejk. Kif xrobt miegħu l-imbit fl-aħħar ċena, inwaħħad btiegħek Marija da dmuq biex kif wieħed hu stess issir għena meta naslu sa żmien li ngawdu. Kull meta tqajna qalbna għax bżajna li se nkunu waħedna mill-lufin. Ftakarna li kien magħna kif tenna Ġesu b'ħommu ftit bagħad fl-aħħar ħin. Imsalla tal-taħħejna x'kien fina tnejn qalb mom waħda tal-bnedmin. Is-siddu l-ur ta' Marija. Marija tirċievi li Ġesu mejjed fil-gara. Qabel tmur għand Ġwanni, Marija tionqosha tilqa' lura lil Ġesu fil-gara. Ma tilqgħux bħala tarbija kif għamlet fil-art ta' Betlehem, jew bħala tfajjel kif għamlet meta sabitu fit-Tempju ta' Ġerusalemm wara 3 ijiem tfittxu. Issa tilqgħu fih-dana bħala bniedem miċħud minn bosta, imbiċċer u kullu tmija bla ħajja. Marija, l-om ta' dan liben li tant kienu mxewwa reħ nies u li tant kien għamilha gburija bla kluwetta,
issa tara d-dinja taqa' quddiem. Tara biss tbatija, niket u dlam. Imma fil-waqt tal-akbar tbatija din l-om tixel il-fjamma tat-tama. Ġesu mhuwiex abbandonat minn kulħadd. Xi wħud li saru jafuh tul ħajtu u ħabbew lilu il-kelma u l-emejjel tiegħu. Fl-aħħar jagħmlu l-qalb u jiġu ħdejh waqt li qed jiġi mkasbar u maqtul. U madwar Marija jinġabru xi nisa oħra li ma jridux jitilquha weħidha. Fosthom Marija ta' Magdala, Marija om Ġabbu u om Ġwanni, il-ħabib ta' Ġesu. U jmorru ma' ġembhom Ġuseppi minn Arimatija u Nikodem li b'imħabba kbira jerfgħu il-ġisem ta' Ġesu minn ħdan Marija biex jidfnuh f'qabar ġdid. Kif l-ħajja daqskemm ħanina meta b'dema ħaddejna jintlew waqt li l-eżes persuna tħallina qisha tgħinna fir-ruħ nistaħfew. Mhux biżżejjed li l-eżes tarbija ma sibtilha post xieraq imkien għax sanawta doqt magħha tbatija li ħadd daqshekk ma dak fil-ħolien. Minn fuq l-għolja fejn ibnek kien talbek lil ħadd minna ma nsejt bħal kulhom. Waqt li bosta mhux darba nsew librek, int bqajt dejjem lil kelmtek iż-żomm. Hekk kif mill-ġdid irġajtex tiġrajja bid-dmuħ taħsel lil dejn minn fudin. Tibnek Ġesu mitluq mingħajr ħajja. Dmuħ jingħaddaf kull nuqqas tal-bnedmin. Is-sabadu l-ur ta' Marija, Ġesu imqiegħed fil-qabar. Għal Marija issa jidher kollox mitluf. Jiġu jgħidula li Ġuseppi minn Arimatija u Nikodemu ħadu l-Ġesu f'qabar ġdid. Il-nisa li qed ifarġuha jitilquha għal ftit. Imorru jixtru l-ħwejjaħ u jerħula huma wkoll lejn il-qabar fejn hemm il-ġisem ta' Ġesu. U jidilku l-ġisem ta' Ġesu bil-ħwejjaħ u jgeżruh fil-lożor bajot notfa. U jibku fuq il-ġisem tal-imgħallem tagħhom. Xin joħorġu mill-qabar jibqgħu ftit hemmhekk. Jaraw il-Ġuseppi minn Arimatija u Nikodemu flimkien ma' xi oħra jagħlqu l-qabar bi blata kbira. Ħadd ma jiflaħ il-isten kelma. Minn moħħhom jgħadda ħsieb wieħed biss. Kollox mitmum. Imbagħad jinħasbu għax jisimgħu s-soldati lul daħlin fil-ġnien jaġlu lejn il-qabar. Ma l-soldati jarawhom jibgħatuhom l-hemm u ma jħallu l-ħadd fil-ġnien. U joqgħodu wasta mal-qabar biex ma jiġi ħadd jagħmel xi jaħ. Jitilqu għalhekk minn ħdejn il-qabar u jmorru jwasslu l-aħbar il-Marija. Bina għadu hemm, ingħata bit-tnaxxiqa, kif jixraqlu l-bentana. U issa baqa' biss iskiet. Ħadd ma jiflaħ jitkellem quddiem din l-om li qatlula lill-bina. Ħlif mara minn sħaba li bleħen jirtot is-saqsi. Tiftakru, meta dal-aħħar kien qed jagħlem fit-tempju u qal li fit-tielet jum iqum. Marija tibqa' sikta. Iżda Marija ta' Magdala twiet il-kulħadd li se tmur lura ħdejn il-qabar u tibqa' għax Ġesu li wiegħed iwettqu. U qal li se jqum mill-mewt. U la wieħedek hekk jagħmel. Kif bqajna Marija ma' niesek imlikta taħt firxa ta' dlam. Salodba li ġwan ġi ħabbarlek li Kristu rebbieħ għax kien qal. Ħanisrif kull lejla madwarek bil-balzmu li fuq nistennew. Sassija li jisbeħ biex b'dawlek għat-tisjet ma nerġgħu ninsew. Eħlisna minn toqol il-ħaġar.